Fl-istess ġurnata li fiha waqa' l-Gvern immexxi minnu, il-Prim Ministru Laurence Gonzi sejjaħ lid-Deputat Franco De Bono bħala relevanti. Is-sibt li għadda l-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil qal li l-punti li qajjem Franco De Bono huma validi u l-Partit Nazzjonalista lest li jiddiskutihom anke jekk 24 siegħa biss qabel l-istess Busuttil beża jieħu sehem f'dibattitu dirett ma' De Bono nnifsu. L-issues kollha daw irrelevanti. L-issues kollha li semmejt int, semmihom Franco De Bono, issemmihom int, isemmihom kulħadd u aħna lesti illi nitkellmu fuqhom meta trid. Fid-dawl ta' din id-dikjarazzjoni One News it-tlieta filgħodu talab lill-Prim Ministru jekk għadux jikkonsidra li Franco De Bono bħala irrelevanti. Laurence Gonzi mkien ma qal li biddel din il-pożizzjoni tiegħu dwar De Bono u wieġeb biss li m'għandux xi kummenta. Prim Ministru, Simon Busuttil qal li hemm punti validi minn dak li qal Franco De Bono. Inti xorta tibqa' sejjaħlu relevanti lil Franco De Bono? M'għandix iktar kummenti x'nagħmel. Xorta tibqa' sejjaħlu relevanti lil Franco De Bono? Konferma li l-Partit Nazzjonalista għadu jqis lil De Bono bħala irrelevanti ingħatat mill-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek. Qal li hemm punti validi minn dak li qal Franco De Bono li ta' min jiddiskutihom. Inti taqbel mal-Prim Ministru li Franco De Bono huwa irrelevanti? Naħseb diġà l-pożizzjoni tagħna hija ċara. Jiġifieri li huwa irrelevanti?